Il-kap nazzjonalista Bernard Grech kompla jħawwad fuq il-miżuri ta' traffiku li tħabbru mill-gvern fl-aħħar ġimgħat. Waqt li kien intervistat minn Pepe Azzopardi fil-Pjazza tal-Musta, il-kap nazzjonalista stqarr li dawn il-miżuri mhumiex tajbin imma fl-istess nifs ipprova jieħu il-mertu wkoll għax skontu huma kkupjati. Fil-Musta l-ewwel Grech attakka l-miżuri billi qalek. Hija miżura in the right track. Mhijiex tajba biżżejjed. Ftit tal-minuti biss wara Grech iddikjara l-istess miżuri li kienet jattakka li huma miżuri kkupjati minn għandu. Għax ikkupjana, għax ħamin fuq tagħna. Dan id-diskors huwa simili għal dak li għamel lejn l-aħħar ta' Marzu fil-Kalkara. Irrealizzajna li xi wħud minnhom ilna ngħidu għomlhom u nagħtu għomlhom fuq platt taħna. Iżda fil-Mosta, ftit wara li ddikjara li l-gvern qed jikkopja minnu, reġa' kompla bl-attakki tiegħu. Dawn il-miżuri mhumiex tajbin biżżejjed.